fid-djufija il-qawwa. L-ewwel milied ġara f'dinja bħal tagħna fejn il-bniedem ixxenna għal paċi filwaqt li l-gwerra ma waqfet qatt. Kull meta tintemm gwerra, il-pajjiżi jieħdu r-ruħ. Imbagħad tibda gwerra oħra. Ibda mill-ewwel bnedmin. L-istorja immarkata b'maratona ta' ġlied bejn bniedem u ieħor, bejn belt u oħra, bejn pajjiż u ieħor, bejn reliġjon u oħra, bejn kważi nofs id-dinja ma' nofs l-ieħor. Fi żmien Ġesu kien hemm wieħed tant qawwi li b'kelma tiegħu isir massakru minn tfal. Hi ħasra li Erodi għadu magħna, narawh kuljum u ħafna jinċensawh. Iriduh magħhom, iridu jikkmandaw miegħu, iridu iġġalu jibagħtu lill-oħrajn. Min għalihom se jaqblilhom. Immexxija minn nies ta' poter, id-dinja qatt ma straħet mill-gwerra għax il-bniedem għafda fis-saħħa tiegħu. Meta l-forza tirbaħ fuq l-imħabba, ibati kulħadd. Il-mibeda frott ta' dnub ġabet mewt u erda. Sallum fejn nies qed ibatu u jmutu, fejn il-ġlied u l-gwerer iħallu tkissir, ġuħ, faqar u mrar. Il-bniedem rrid imexxi bis-saħħa bit-tbatija għal miljuni ta' nies fl-istorja. Il-kultura tal-liġi tal-foresta fejn it-tigra taħtaf il-ħaruf, fejn l-asfur jinħataf mis-seqer. Min għandu s-saħħa jaħqar lill-oħrajn. Imma il-verità hi li l-qawwija jispiċċaw ħażin. Ibda minn Erodi. Il-poter ġalhom jiżiraw il-mibeda li mbagħad daret kontrihom. 2000 sena ilu, imperu qawwi bordni minn Ruma ġial lil tnejn min-nies, Giuseppe u Marija, jieħdu il-vjaġġ twil lejn Betlem. U f'waqt tal-istorja deret fid-dinja tarbija miċħuda mill-bnedmin, imma maħbuba minn min fehem min hi. Tiġi f'kull milied bħala tifel ċkejken, dgħajjef, bajnejh jitolbu l-ħniena. Kien twelid li sar fi-skiet, minkejja tbatija, ma kien hemm il-paċi. L-għajta kienet bil-kant tal-anġli, paċi fl-art. Lejla ta' serenità. L-għajta tal-paċi damet tidwi u sabet il-minażel li jibati għas-sewwa. Ma marx għal-vjolenza, għażel l-imħabba, il-maħfra u l-ftehim. Ma żilx il-mibeda. U aħna nibdew mid-dar tagħna, mill-familja tagħna u nagħmluha Nażaret oħra fejn isaltnu l-imħabba, il-paċi, il-ferħ u l-għaqda. Għax l-imħabba tibda fil-familja. Inkunu aħna it-tama tal-ferħ tal-familja, nfittxu jekk hemm xi ħadd li jeħtieġ l-imħabba. Dietrich Bonhoeffer li miet sewwa fil-kamp tal-konċentrament jgħid li Ġesu ħalla lilu nnifsu jitwarrab, anzi imwaħħal mas-salib. U bla saħħa u dgħajjef fid-dinja u madankollu jinsab magħna u jgħinna.